L-ambaxxatur ta' Malta għal Belġju u l-Lussemburgu, Clint Tanti, qal li huwa stmat li fil-Belġju jgħixu 1300 Malti u Maltija, fil-maġġoranza tagħhom fil-kapitali Brussell. Ħafna minnhom jaħdmu mal-istituzzjonijiet, però anke min jaħdem fis-settur privat, min jaħdem fid-diplomazija, ħafna minnhom jgħixu ġol kapitali. Kompla jgħid li għall-istess raġunijiet ta' xogħol relatat mal-Unjoni Ewropea fil-pajjiż ġar il-Lussemburgu jikkalkula li hemm bejn 300 u 400 ċittadin Malti. L-ambaxxatur Clintanti spjega li ta' priorità f'ħidmet l-ambaxxata Maltija li tinsab ibbażata f'Dar Malta hija li jinħoloq sens ta' komunità fost il-Maltin f'dawn iż-żewġ pajjiżi. Semma l-inizjattivi li tieħu l-ambaxxata fosthom l-organizzazzjoni ta' attivitajiet soċjali għal Maltin u l-isforzi biex iżomm il-lingwa Maltija ħajja fosthom b'librerija ta' kodba bil-Malti għal tfal u adolescenti illi saret fl-ambaxxata. Omar Aġus li huwa deputat kap ta' din il-missjoni diplomatika jieħu ħsieb ix-xogħol konsulari u għalhekk imiss direttament mal-komunità Maltija fil-mumenti ewlenin tal-ħajja bħal reġistrazzjonijiet ta' twelid, żwieġ u mewt, jew għal ħtiġijiet varji bħala ħruġ ta' passaporti u bżonnijiet oħra li jinqalgħu. Aħna qed naraw fenomenu ġdid fost il-komunità Maltija ta' Maltin tat-tieni ġenerazzjoni, allura ħassejna iktar il-bżonn li noħolqu da' sens ta' komunità biex aħna bħala Maltin ninkludu nies li twildu għexu dejjem fil-Belġju qatt ma għexu Malta. Dan kollu żied li vjaġġar bejn iż-żewġ pajjiżi tant illum żewġ linji tal-ajru qegħdin itiru minn Malta għal Brussell u lura kuljum. Il-KM Malta Airlines tuża l-ajruport Zaventem u Ryanair tuża l-ajruport ta' Charleroi. Kif spjega l-ambaxxatur Tanti, id-domanda għal żewġ titjiriet kuljum hija kbira l-aktar mit-turisti Belġjani. Mill-aspett ta' turiżmu l-unika problema li għandna hija seat capacity għax l-ajruplani mill-Belġju għal Malta u l-uru ma dejjem mimlijin. ċifri tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta juru li b'185,950 passiġġier, is-sena l-oħra il-Belġju kien fost l-akbar 10 swieq għall-Ajruport Malti.